B'investiment ta' €2,500,000 għaddej xogħol ta' restawr fuq il-mina l-antika tal-ferrovija li tinsab taħt il-binja tal-Parlament. Dan il-proġett qed isir mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir fejn bħalissa għaddej bini fuq struttura biex jiżdiedu l-faċilitajiet fil-bini tal-Parlament. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg innota kif il-Gvern huwa kommess li jinvesti f'infrastruttura ta' kull tip. Il-Ministru Borg qal kif dan il-proġett huwa maqsum fuq żewġ binarji. L-ewwel dak ta' restawr u l-konservazzjoni tal-wirt arkitettoniku u storiku u t-tieni dak ta' faċilitajiet ġodda l-ħidma amministrattiva. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia qal kif din il-parti tal-binja ser ikun hemm il-librerija tal-Parlament, l-arkivi, kmamar oħra tal-kumitati kif ukoll l-uffiċini għall-librara u r-riċerkaturi. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti qal li x-xogħlijiet se jkunu konklużi sal-aħħar tas-sena. Ix-xogħol li għaddej bħalissa jinkludi struttura tal-ħadid ankrata biex tiflaħ is-sular ta' fuqha u se tiġi misbuha b'żeba' apposta kontra n-nar. Il-faċilitajiet se jinkludu kamra tal-konferenzi, uffiċċju tar-riċerka, kamra tal-arkivji, librerija, uffiċini u faċilitajiet oħra.